45 coach ġew ingaġġjati minn Sport Malta biex jibdew joffru taħriġ sportiv online. Dan hekk kif kull ġimgħa se jkunu qed jittellgħu mal-35 filmat ġdid ta' taħriġ sportiv għal kulħadd u għal kull abilità sportiva. Dan biex nies minn djarhom ikunu jistgħu jżommu attivi anki f'dan iż-żmien. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta, CUTAJAR, spjega li filmati ġodda ta' taħriġ sportivi se jkunu disponibbli kuljum fuq is-sit ta' Sport Malta u fuq il-paġni ta' Facebook tas-Segretarjat għall-Isport u l-Ministeru għall-Edukazzjoni. Huwa spjega li Sport Malta se tkun qed tara li l-filmati preparati mill-kowċis ikunu ta' livell qabel jittellgħu online. Qed isir evalwazzjoni tal-lezzjonijiet kollha li jkunu qed jinbagħtu online sabiex imbagħad daw jiġu uploaded. Għax l-intenzjoni tagħna hija li mhux biss nitfgħu video biex ngħidu tfajna video, iżda jkollna wkoll video ta' kwalità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Clifton Grima spjega li din minn dejjem kienet ħolma li jkun hemm servizz sportiv anki online u għalhekk dan is-servizz se jkun qed ikompli jingħata anki wara li s-sitwazzjoni tmur lura għan-normal. Iċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil spjega kif issa Sport Malta se toffri l-opportunità li f'dan iż-żmien diffiċli fid-dawl tal-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna, il-Maltin u l-Kowċin se jkunu jistgħu jibqgħu jagħmlu l-eżerċizzju fiżiku fid-djarhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.